Il-membri tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bdew jivvutaw fl-għażla li boġġa l-Eżekuttiv tal-Partit dwar jekk it-tesserati jikkonfermawx lil Adrian Delija bħala kap jew inkella jivvutawx f'elezzjoni oħra għal kap tal-Partit Nazzjonalista. F'istqarrija l-President tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Peter Fenech, esponent ieħor viċin il-fazzjoni ta' Simon Busuttil, spjega li hemm 1630 kunsillier eliġibbli biex jivvutaw fl-għażla li tefa' fuqhom il-Kumitat Eżekuttiv Nazzjonalista. Fenech ilu ftit jiem f'din il-kariga wara li Gejtu vella ir-reżenja mal-ewwel hekk kif ġie rrappurtat li kellu anki ġlieda taħraq fuq it-telefon mal-kap Adrian Delija. F'istqarrija l-Partit Nazzjonalista kien ċaħaddan l-argument iżda ma ċaħadx li vella reżenja f'inqas minn ġimgħa wara l-inħatar. Sa dan it-tant, id-deputati ribelli li sfiduċjaw lil-kap fissru l-jum tal-lum bħala wieħed storiku għaliex il-kunsilliera għandhom għażla. F'istqarrija li ħarġu id-deputati ta' kontra Delija komplew jimbuttaw għall-għażla ta' elezzjoni oħra għall-kap nazzjonalista. Delija diġa qal jekk ikun hemm elezzjoni oħra għall-kap huwa jikkontesta hekk kif il-Partit Nazzjonalista għadu mifni bl-inkwit intern fejn il-fazzjoni taqta' saqajn oħra. Wara l-istqarrija tar-ribelli, ħarġu stqarrija wkoll dawk li sejħu lilhom infushom ħbieb tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. L-istqarrija ntbatet f'isem il-kunsilliera fil-Kunsill Ġenerali Andre Grech, Janice Katkuti, Anton De Bono, Doriana Portelli u Nicole Zammit. Huma qalu li mbidu nett kien hemm sforzi minn Adrian Delija li jbiddel l-istil ġdid ta' tmexxija, iżda dan ma ntlaqax tajjeb ma' ftit uħud b'referenza għal fazzjoni Busuttil. Appellaw biex jerġu jikkonfermaw l-għażla li għamlu għal darbtejn votazzjonijiet preċedenti. Qal il-kunsilliera għandhom jerġu jaffermaw u jonoraw il-vot ta' dawk l-eluf ta' tesserati li bl-aktar mod demokratiku vvotaw biex Adrian Delija jkun il-kap. Il-ftit li oġġezzjonaw għandhom jisubuha ġo qalbhom li flimkien mal-qbija jingħaqdu ħalli l-partit ikompli fil-mixja tiegħu biex jissoda u jerġa' jkun il-partit li dejjem kien. Dak li joffri is-soluzzjonijiet, stqarru l-ħbieb ta' Delija.